Ma tradux biss lil pajjiżhom iżda anke lil laburisti ġenwini stess u ġejna f'sitwazzjoni fejn il-Prim Ministru Robert Abela m'għandux saħħa li jkeċċi lil Konrad Mizzi wara aktar minn 24 siegħa ma nbidel xejn. Iksostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt li kienet jiġi intervistat mill-ġurnalista tal-Midja Laburista Nicole Buttigieg fuq Net Television. Preferenza l-iskandlu tal-Montenegro, Adrian Delija tenna li Abela għandu jkeċċi lil Joseph Muscat u lil Konrad Mizzi fil-waqt li dawn għandhom jiġu investigati minnu fih. Ma ngħidx li tradew biss il-pajjiżhom imma anke lill-laburisti ġenwini stess li ġejna f'sitwazzjoni fejn il-Prim Ministru għas għandu s-saħħa illi fil-waqt li jgħid il-biraħ stess li disgustat il-kelma tiegħu mhux tiegħi b'dak illi ra fil-gazzetti. Għas għandu s-saħħa li jaqbad neħħi pereżempju lil Konrad Mizzi. Adrian Delija qal li min seraq lil poplu għadu fuq il-bankijiet tal-gvern għaldaqstant saħaq illi jekk persuna ma tuħux passi kontra min allegatament wettaq il-ħażen huwa ħażin ukoll. Importanti li ngħiduha, ħalli fil-politika nagħtu sinjal illi mhux biss li ma tuħux imma li ma taġixxix u ħażin ukoll. Imma mill-bieraħ sal-lum il-Prim Ministru għadu ma keċċiex, mill-bieraħ sal-lum Konrad Mizzi għadu hemm, mill-bieraħ sal-lum għadu jitħallas mill-Parlament, mill-bieraħ sal-lum il-Pulizija għadha ma investigax, mill-bieraħ sal-lum daw kollha involuti għadhom qed jirċievu l-flus tagħna. Fil-waqt li Adrian Delija qal li hu qatt maltaqa' ma' Jorgen Fenech wara li sar magħruf li hu sit il-kumpanija sigreta 17 Black u ċaħat li qatt ħaxi flus minn għandu tant illi preżenta affidavit bil-ġurament dwar dan huwa insista illi jidher ċar illi min kien rib esponenti ewlenin tal-Gvern Laburista gawda minn flus il-poplu. Għax għandu qrubija jagħmel ftehim. Ma xi ħadd fil-Gvern qed jisraq lilek lili. Il-ħaddiema kollha Maltin u Ewċin qed joħdulhom it-taxxi tagħhom biex joħduhom huma mhux aħjar tajnihom. Lin-nies, jekk aħna raħas iż-żejt, il-gass, l-enerġija, kif il-Gvern ma jraħħas il-kontijiet ta' dawla l-ilma? Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna illi l-Gvern ta' Robert Abela injora l-kollox lill-anzjani u lil dawk il-11,000 persuna illi qed ifittxu xogħol. Il-dawk il-11,000 illi qed ifittxu x-xogħol. Jien ħanajdilhom kulu bil-voucher ta' 100 euro u xejn iktar. Il-dawk illi qed jippruvaw jgħaddu b'600 fix-xahar. Il-pensjonanti kollha illi ma jieħdu xejn. X'sa ngħidilhom? Illi tajjeb. Dwar il-proċess tal-għażla tal-Kummissarju tal-Pulizija, Adrian Delija qal li l-Partit Nazzjonalista ma jistax jieħu sehem fil-grilling meta l-għażla xorta ser tibqa' tal-Prim Ministru. Jekk inti tgħid isma' jien iddeċidejt issejja biex toqgħod hemm u ssaqsi ma xorta ħan iddeċiedi. U jkaċċieħ meta jridu wkoll. Dwar ir-rapport tal-Kummissjoni Venezja, Adrian Delija nnota b'mod pożittiv kif ħafna mill-proposti li ppreżenta l-Partit Nazzjonalista ntlaqgħu fosthom tal-ħatra tal-President u tal-imħalfin. Sa dan it-tant u faħar ukoll il-proċess ta' tiġdid fih dan il-Partit Nazzjonalista illi se jaħlu proċess ġenwin ta' ristrutturar u riorganizzazzjoni li kellu jsir sabiex il-partit jaħdem mod aktar strutturat. B'hekk jiġġedded b'umiltà u jissaħħaħ ħalli jerġa' jsir gvern alternattiv illi jixraq lil pajjiżna.